Miriam Spiteri de Bono twildet fi Rabat Għawdex fil-25 ta' Ottubru tal-1952 u għandha 71 sena. Hija kienet l-ewwel u l-unika mara li servet fil-kariga ta' Speaker tal-Parlament Malti bejn l-1996 u l-1998 u saret il-11 il-President mindu pajjiżna sar-Repubblika f'Diċembru tal-1974. Hija attendiet l-iskola primarja ta' Rabat Għawdex wara marret l-iskola sekundarja fl-istess lokal, wara komplet bil-istudji tagħha fl-Università ta' Malta, fejn l-ewwel igradwat b'aċċellerat fl-Ingliż u wara gradwat fil-liġi. Fil-professjoni tagħha Spiteri de Bono ħadmet bħala nutara u hija sew magħrufa li tat servizzi bl-aħlas lil min kien fil-bżonn waqt li għenet bosta studenti waqt iż-żmien tal-prattika tagħhom. Fil-karriera politika tagħha Spiteri de Bono kontestat 4 elezzjonijiet ġenerali mal-Partit Laburista, dawk li saru bejn l-1981 u l-1996. Għal madwar 3 snin bejn l-1993 u l-1996, Spiteri de Bono serviet bħala President tal-Għaqda Nisa Laburisti, illum magħrufa biss bħala Nisa Laburisti. Meta f'Ottubru tal-1996 il-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Alfred Sant ippropona lil Spiteri de Bono biex tkun Speaker tal-Parlament fejn kien hemm qbil unanimu fil-Parlament dwar il-ħatra tagħha. Sal-lum hi għadha l-unika Speaker mara li kellu pajjiżna. F'diskors li għamlet dakinhar kienet qalet li l-għażla tagħha hija xhieda tal-impenn tal-pajjiż biex ikun hemm preżenza attiva tan-nisa fl-ogħla istituzzjonijiet tal-pajjiż. In-nutara Spiteri de Bono li għall-aħħar snin għexet f'Birkirkara hija miżżewġa lil Anthony u għandhom 3 tfal, Elena, George u Maria Kristina. Wkoll nanna ta' 4, Alexandra, Paul, Pippa u Beppe. Millum Spiteri de Bono tibda servi bħala l-11 il-President tar-Repubblika. Interessanti il-fatt li Spiteri de Bono hija wkoll l-ewwel mara Awċija li qed tokkupa l-kariga ta' Kap tal-Istat u t-tielet President mara wara Agata Barbara u Mary Louise Coleyro Preca li wkoll kienu nominati fi żmien gvernijiet Laburisti.